Jista' jkun li lill-mistieden speċjali lanqas biss stidintu? Jekk hu hekk hemm problema kbira, għax ma nafx kemm għad fadalli ħin. Jaqgħu il-miliet ta' Ħajti, iż-żjara speċjali, tidher illi mhux se tasal la issa u anqas darb'oħra? Jekk hu hekk, jeħtieġ li niftaħ għajnejja sew u nżommhom miftuħin b'attenzjoni kbira sabiex nara jekk ħejjejtx dari sew. Għax il-mistieden speċjali dejjem jiġi għand kull minnu lest. Id-dar tiegħi ġewwinija, id-dar li tixtieq tilqgħu, trid tkun nadifa u għalhekk jeħtieġ li nara sew fejn mhux nadif. Iżda anki jekk tkun nadifa, xorta waħda jeħtieġ li nisar li nibqa' mqajjem u nara u nħares sew. Dan għaliex il-mistieden speċjali isiba bitqila illi jiġi jekk ikun hemm wisq imbarazz fin-nofs, affarijiet illi jiġbdu l-attenzjoni l-hawn u lin. Jaqgħu il-miliet ta' Ħajti, iż-żjara speċjali, inħossha dalwaqt sa tasal? Jaqgħu il-maħċi ċaqliqa żgħira il-bogħod fuq ix-xefaq? F'dan il-każ ukoll jeħtieġ nisar. Noqgħod għassa, ħalli nneħħi l-aħħar koċċ imbarazz li jkun għad-fadal u nara x'ikun dieħel il ġewwa mill-bibien tas-sensi u l-ħsibijiet tiegħi. Il-mistieden speċjali jeħtieġ li huwa biss ikun fid-dar, inkella meta jiġi ma jistax jgħix sew. Moħħi kollu, qalbi kollha, ruħi kollha. Dawn l-amara ideali ta' dari illi nofrilu. Fuq kollox billi l-mistieden speċjali għandu ħabta jiġi inkiss bħal ħalliel fid-dlam. Jeħtieġ noqgħod għassa għalih stess, għall-iċken sinjali tiegħu. Għax għandu mnejn ikun diġà ġie u jkun qiegħed fid-dlam fil-kantina jistenna. Jekk għandek il-mistieden speċjali diġà ġie, allura ftit għandi xi ngħidlek ħabib, ħabiba. Għax aktarx fil-ferħ tiegħek diġà taf kemm xorta waħda trid toqgħod attent meta diġà ikun għandek. Trid toqgħod attent illi tħallih isir is-sit u huwa biss hekk kif huwa il-pedament tal-univers kollu u tal-ilien minnu. U min għandu ġibda l-ħajja aktar kontemplattiva, dak forsi diġà jaf kemm irid iħares lejn il-ħsibijiet u l-ġibdiet kollha, anki dawk tajbin, sabiex jara il-jien tas-soltu tiegħu minn xiex huwa mibni. Ħalli jkun jista' anki iċedih. L-mistieden issa ikun sar sit id-dar.